Nhar it-tnejn l-Awtorità tal-Ippjanar mistennija tieħu d-deċiżjoni dwar il-bini tal-pjazza l-ġdida f'Raħal ġdid. Ħabar dan iċ-Chairman tal-Kunsill Konsultattiva Nofsinhar ta' Malta Silvio Parnis waqt attività politika f'Birkirkara. Parnis kienet jitkellem dwar kif is-sentiment ġenerali tan-nies li jitkellem magħhom huwa li l-Gvern tassew qed jagħti priorità lin naħa t'isfel tal-pajjiż. Hawnhekk tkellem dwar l-American University of Malta li aktar kmieni din il-ġimgħa kienet akkreditata bħala università wara proċess dettaljat li sab li l-proġett tal-investituri privati jissodisfa ir-rekwiżiti kollha. Din l-Università li se tilqa' mal-4,600 student se jkollha aktar minn 270 akademiku f'5 fakultajiet. Silvio Parnis irrefera wkoll għall-permess li ħareġ aktar kmieni din il-ġimgħa għall-NGO Hub f'Marsa Xlok u kif ukoll ġie approvat proġett ta' 39 miljun euro biex isir il-junction fil-Marsa. Wasemma wkoll lokalitajiet bħaż-Żurrieq li qal li jemmen li għandhom potenzjal qawwi għat-turiżmu. Dan kollu fi sfond t-oppożizzjoni li ma tagħmel xejn ħlief tikkritika u tkun negattiva, temm jgħid Silvio Parnis.